Merħba għal din it-taħdida fil-bidu ta' dan it-traġitt ta' Randan, ser jeċkejkna ma' Dr. Joseph Ċappara, lettur tal-Lingwi Bibliċi u t-Testament il-Qadim fl-Università ta' Malta. Grazzi mill-qalb Joseph tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Grazzi ħafna tal-istedina. Flimkien se nkun qed nitħattu ftit fuq Abram u s-sejħa tiegħu. U allura l-ewwel mistoqsija ġusta hija min hu Abram u kif nistgħu b'xi mod nintegrawh ma' żmien ta' Randan. Tajjeb, mela Abram. Rakkonta s-sejħa ta' Abram tibda propju fil-kapitlu 12 tal-Ġenesi, iżda kif jara il-chapter 11 jatina ftit background ta' min kien Abram u tal-familja tiegħu. U forsi aħna min jaf kemm il-darba smajna fuq dan l-imbierek Abram li huwa figura importanti ħafna, sew fil-Ġudaizmu, sew fil-Kristjaneżmu, u anke biex ngħidu hekk fl-Islam, tantu hekk li nsejħu dawn it-tlet reliġjonijiet Abramiċi. Abram ovvjament kien għadu jibqa' l-ewwel fost il-patriarki, ġifieri kien dak il-figura li Alla għażel biex minnu propju jitnissel u jitwielet il-poplu Ludi. U kollox tgħid all right, well and good. Però inti qed li kif nistgħu nirrelataw ma' dan il-personaġġ, speċjalment fil-mixja tagħna f'dan ir-Randan. U naħseb jiena meta nħarsu ftit lejn il-background familjari tiegħu, għandu ħafna xi jgħidilna u xi jgħallimna. Kif qed il-kapitlu 11 tal-Ġenesi jagħtina propju jikkonkludi billi jagħtina overview tal-familja tiegħu. Mill-ewwel jgħidilna li kien it-tifel ta' Teraħ li kellu 3 subien. Abram kien l-ewwel wieħed, kien il-kbir allura, imbagħad kellna lil Naħor u fl-aħħar iż-żgħir kien jismu Ħaran. Jgħidilna però l-awtur illi Ħaran miet qabel missieru Teraħ u allura nistgħu nimmaġinaw li din il-familja diġà għaddiet minn it-telfa tal-iben iż-żgħir li żgur hija ħasda. Wieħed jistenna li l-anzjan imut l-ewwel milli ż-żgħir mhux hekk u forsi riflessjoni għalina hija li huma dawk l-esperjenzi fil-ħajja tagħna li jaħsduna u jerġgħu jpoġġulna forsi saqajna mal-art. Terġgħu tgħid appuntu jagħlaq propju l-aħħar il-kapitlu 11 billi jsemmi li Sara kien il-mara ta' Abram kienet sterili u ma setax ikollha tfal. Mill-ewwel għandna indikazzjoni li din il-familja għaddejja mill-problemi tal-ħajja li għaddi minnhom prattikament kulħadd. Alla minn ġodin il-familja jsejjaħ lil Abram li kien għaddej ukoll miċ-challenges u mill-isfidi tiegħu. Tajjeb, interessanti li jgħidilna l-awtur kif imut Ħaran ibn Teraħ. Teraħ jaqbad il-familja lil Abram, lill-mara tiegħu Sara u lit-tifel ta' Ħaran in-neputi tiegħu li kien jismu Lot u jitilqu f'post ieħor. U allura hekk mistoqsija oħra tgħid isma' dan Teraħ qed jipprova jaħrab mit-traċedja li ġratlu. Imma mbagħad interessanti li l-awtur sagru jerġa' jħabbtilna ma' wiċċna l-isem ta' Ħaran, it-tifel li miet, għax jgħidilna marru f'post jismu Ħaran u hemmhekk issettiljaw. Allura forsi huwa mod sottili kif l-awtur sagru qed jgħidilna isma' dan Teraħ qed jipprova jaħrab mit-traċedja illi sab ma' wiċċu fil-ħajja tiegħu. Biex din it-traċedja reġgħet irritornat b'mod hekk qawwi fil-ħajja ta' kuljum ta' Teraħ illi issetilja f'post appuntu li jismu l-istess bħalma jismu it-tifel iż-żgħir tiegħu li probabbilment għax kien iż-żgħir kien il-fessut, kien il-mimmi ta' għajnejh. So riflessjoni oħra importanti hija isma' jiena x'inhuma dawk ir-realtajiet li jista' jkun jiena fil-ħajja tiegħi qed naħrab minnhom u li jekk mhux illum għada, jekk mhux għada pitada, il-ħajja terġa' tħabbat li wiċċi magħhom. U Abram ħabbrek biex jisma' x'kienet is-sejħa ta' Alla għalih f'dan l-istadju li qed insemmu s'issa jew ġiet iktar tard. Ara, li nafu żgur fiċ-ċert huwa li Abram at a certain point Alla indaħal fil-ħajja tiegħu. Iżda, meta kien iż-żmien u f'qas fejn kien il-post, strictly speaking, ma jispeċifika l-awtur, jiġifieri l-kapitlu 12 jiftaħ out of the blues u Alla kellem lil Abram u qallu itlaq u mur itlaq minn art twelidek, minn dar missierek
u mur lejn l-art li jiena se nurik. Ġifieri isa sajjetta fil-bnazzi. Eżatt. Isa sajjetta fil-bnazzi litteralment. U propju taħsadna hemm ir-rabbini li jgħidu isma' Abram kellu 40 sena. Interessanti li l-awtur ma jgħidilniex li kien 40 sena, però l-40 huwa numru importanti ħafna fl-iskrittura. Niltaqgħu miegħu fil-ħajja ta' Mosè, 40 jum fuq il-ħorb bat l-40 sena tal-poplu ludi fid-deżert, niltaqgħu il-mixja ta' Elija lejn id-deżert, figura oħra li tispikka fil-Randan. L-40 jum ta' Sidna Ġesu Kristu fid-deżert, appuntu fil-bidu tar-Randan, naraw il-Ġesu tentat. Għal xiex il-numru 40? Il-numru 40 fl-iskrittura jfisser kompletezza. Tajjeb li ngħidu li pereżempju Mosè, God bless him, miet ta' 120 sena, l-awtur jagħtina x'nifhmu li dan kellu 3 perjodu fil-ħajja tiegħu ta' 40 sena kull wieħed. Għandna lil Mosè meta kien fil-palazz tal-Farawn, 40 sena, ta' 40 sena jaħrab f'Midjan jissetilja jira l-merħla ta' ħatnu Ġetro 40 sena oħra, ta' 80 sena Alla jsejjaħlu biex imexxi l-poplu ludi fid-deżert. Miskin flok pensjoni. Ta' iktar Ta' x'jagħmel. iktar x'jagħmel. Ovvjament, x'irid jgħid l-awtur sal, mhux ma rridux neħduha b'mod litterali, iżda l-kompletezza tal-fażijiet tal-ħajja tal-individwu. Naħseb jiena l-40 sena ta' Abram kien il-mument fejn Alla ra li wasal il-mument illi Abram jinqala minn fejnu u jibda din il-mixja li twasslu li se jiskopri lilu nnifsu u iktar minn hekk jiskopri minnu Alla fil-ħajja tiegħu. U mbagħad tiġi l-missjoni li Abram ikun il-patriarka li minnu jitwielet il-poplu li Alla jażel biex jibda propju l-istorja tas-salvazzjoni. Sewwa. Naħseb li b'xi mod issa li bdejna narfu dan is-sens ukoll ta' konflitt f'Abram, bdejna mmissu ma' dan il-ħabel ta' tug of war. Min din it-taħdita x'nistgħu nieħdu għall vjaġġi tagħna llum? Ara, interessanti t-titlu Tug of War. Naħseb jiena it-Tug of War ma tidher f'ħadd daqshekk qawwija daqskemm tidher f'Abram. Fis-sejħa li Alla jagħmillu. Propju meta aħna smajnija s-sejħa, għamilt parafrażi tagħha, itlaq minn darek, minn art twelidek u minn dar missierek. Jisu Alla qed jagħmel il-funneling effect, qed jitfa' spotlight u dejjem qiegħed narrowing down sakemm iġibha bullseye isma' titlaq minn dar missierek. Imma interessanti, aħna forsi nisimgħuha u ngħidu alright, qed jgħidlu biex jitlaq minn fejn hu. Però apparti milli li hemm fiha il-mixja fiżika tal-ħajja, jiena nara ħafna meta nanalizzaw speċjalment l-ewwel kmand li Alla jgħidlu itlaq, nitilqu minn hemm, itlaq. Bil-ludi, bil-Ebrajk, hija kelma li hija ħafna iktar profonda minn hekk. Bil-ludi qiegħda leka, li kikonna nittraduċuha bil-Malti tiġi itlaq lejk innifsek. U din tinstema' tug of war, kontradizzjoni. Qisu donnu hemm is-sejħa li Abram joħroġ minn dak kollu li kien jagħmlu Abram sa dakinhar, il-comfort zone, minn dar missieru, fejn hemmhekk kien komdu, mill-art ta' Ur tal-Kaldin, art fertili ħafna fil-Mesopotamja, ġifieri jekk dan ħajitlaq u jgħidilna l-awtur li talaq lejn id-deżert tan-Negev. Jiġifieri għandna qed jinqala letteralment minn comfort zone biex jidħol fid-tbatija tal-inċertezza, fid-tbatija ta' the unknown. U naħseb jien dik l-iktar ħaġa li twerwirna bħala bnedmin. The fear of the unknown. Għax tajb li ngħidu li l-comfort zone, aħna nqisu li l-comfort zone huwa dak il-post fejn jiena komdu, ma jista' jkun li jiena komdu fid-tbatija tiegħi wkoll. Kif ngħidu bl-Ingliż, better the devil you know. Għal xiex ngħidu better the devil you know, għaliex l-unknown, dak li jiena ma nafx, iwerwirni, waħħaxni, allura aħjar nibqa' fil-kumdita u l-inverted commas ta' tbatija. U Alla qed jidħol qed jgħidlu Abram, itlaq minn dik il-comfort zone. Imxi il-barra minnek. Allura dan il-vjaġġ fiżiku li jitlaq minn Ur tal-Kaldin. Iżda mbagħad hemm it-tieni parti l-leka, lejk innifsek. Jiġifieri hija mixja fiżika, imma hija mixja wkoll spiritwali interjuri. Allura għandna dan l-estern li qed jiġbed
Literalment tug of war mal-intern. U din il-mixja hija l-mixja naħseb jiena li tisfidana li nibdew anka f'dan ir-randan propju. Fejn il-mistoqsijiet allura jiġu waħedhom isma' li hija dik il-comfort zone li jista' jkun li Alla qed jistedinni ninqala minnha. Forsi dipendenzi li jien għandi minn persuni fil-ħajja tiegħi. Forsi rajna lil Abram li il-probabilità kollha psikoloġikament kien jiddependi ħafna minn missieru. U forsi missieru li kien jiddependi ħafna minn Abram ukoll. Li jiena ninqala minn dik il-comfort zone ifisser li jiena nagħmel dak il-pass letteralment fid-dlam iżda li laqqani miegħi nnifsi u li jippermetti li jiena nikber. U naħseb hekk din il-mixja hija mixja li naraw parallel ħafna mal-mixja tagħna f'dan ir-randan. Allura l-mistoqsijek li dik il-comfort zone li jiena Alla qed jistidinni ninqala minnha. Li huwa dak il-pass li lili qed ibeżżani għax qed nara li huwa pass fid-dlam, pass mudlam. Għaliex Alla id-destinazzjoni fiżika ma jgħidlix x'kienet. Allura again, the fear of the unknown. X'inhu dak l-unknown fil-ħajja tiegħi li qed iwerwirni, li qed ibeżżani u li forsi jista' jkun li mhux qed iħallini nikber. U għax mhux qed iħallini nikber, mhux qed iħallini niltaqa' miegħi nnifsi u mbagħad ovvjament niltaqa' m'Alla li nbierek ukoll. Naħseb dawn il-mistoqsijiet jgħinuna ħafna nirriflettu f'dan ir-randan. Tigwidana ftit f'talba biex nagħlqu din it-taħdida? Iva mela le, hekk nitolbuk mulej missier Qaddis tibgħat l-ispirtu tiegħek fil-qalb tagħna, dawlilna moħħna, dawlilna qalbna, sabiex narfu s-sejħa tiegħek jew is-sejħat li inti tagħmlilna fil-ħajja tagħna. Nitolbuk iddawlilna l-areas li huma fid-dlam fil-ħajja tagħna, areas li jistgħu jkunu skomdi, areas li forsi naħarbu minnhom imma ħarab mis-sitwazzjoni tiegħu mis-Sir Abram Teraħ. Kejna naċċettawhom, niltaqgħu magħhom ħalli jgħinuna nikbru. Fuq kollox mulej nitolbuk tagħtina il-qawwa tal-ispirtu tiegħek li jagħtina kuraġġ ninqalgħu mill-comfort zone tagħna u nibdew dan il-vjaġġ. Dan il-vjaġġ flimkien ma' Abram li kif naraw kien vjaġġ li Abram għamel flimkien miegħek. Inti kont hemm ma' kull pass li Abram wettaq fil-ħajja tiegħu, sew fiżiku sew spiritwali. Għalhekk hekk nitolbuk dan il-vjaġġ ta' dan ir-randan li jgħinna nidħlu anke fina nfusna ħaniltaqgħu ma' nfusna għaliex ma' nfusna tlaqqana proprju inti. L-identità sabiħa tiegħek. Grazzi ħafna.